5 ta' Settembru, Santa Teresa ta' Kalkutta. Fundatriċi għexet bejn l-1910 u l-1997. Hija twieldet familja Kattolika Albaniża fi Skopje, illum parti mill-Maċedonja. Ta' 18-il sena iddeċidiet li tidħol fil-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Missjonarji tal-Madonna ta' Loreto. Fl-1928 telqet lejn l-Irlanda u sena wara kienet l-Indja. Fl-1931 iż-żagħżugħa Ines ħadet l-ewwel voti u l-isem ġdid ta' Suor Marija Teresa tal-Bambin Ġesu għad-devozzjoni tagħha lejn il-Qaddisa tal-Iżjed. U ta' 20 sena kienet tgħallem l-istorja u l-ġeografija lil studenti bniet sinjuri fil-Kulleġġ tas-Sorijiet ta' Loreto Fentali, żona fil-Lvant ta' Kalkutta. Wara l-ħajt tal-kunvent kien hemm il-kwartier ta' Motti bl-intiena soffokanti tiegħu, wieħed mill-ifqar slums ta' Kalkutta, il-miżbla tad-dinja. Mill-bogħod Suor Teresa setet tisma' il-ħsejjes li kienu jaslu sal-kulleġġ lis-sus, iżda ma kienx taf xi kienu. Kienu il-wiċċ ieħor tal-Indja, dinja oħra il-bogħod minnha. Għall-anqas sa dik il-lejla tal-10 ta' Settembru tas-sena 1946, meta kienet ferrovija diretta lejn Darjeeling għall-eżerċizzji spiritwali u hemm ġieta it-tieni sejħa. Matul dak il-lejl frażi baqgħet imwaħla f'moħħha tul il-vjaġġ kollu, l-għajta muġwa ta' Ġesu imsallab għandi laċċ. Hija kellha tħalli l-kunvent biex tiddedika ruħha għall-ifqar fost il-fqar, dawk li huma x-xejn, l-emarġinati f'kollox, l-abbandonati, li kuljum kienu jmutu fuq il-bankini ta' Kalkutta mingħajr lanqas id-dinjità li jistgħu imutu fil-paċi ta' dejjem. Suor Teresa ħallit il-kunvent b'5 rupini fil-but u s-sari abjad bit-tarf ikħal tal-ifqar Indjani wara kważi 20 sena mas-Sorijiet ta' Loreto. Kien is-16 ta' Awwissu tas-sena 1948. Iċkejkna Ines saret Madre Teresa. Fl-1950 id-djoċesi approvat il-kongregazzjoni ġdida tagħha tal-Missjonarji tal-Karità. Kien is-7 ta' Ottubru il-festa tar-Rużarju u mhux kombinazzjoni għax din il-kongregazzjoni ġdida ġiet iddedikata lil Marija. L-imħabba profonda ta' Madre Teresa lejn il-Madonna kellha eruq fit-tfulija tagħha meta omma kienet tieħu lilha u lil-ħuta Lażar u Għejġ il-Knisja jżuru l-foqra u jitolbu flimkien ir-Rużarju. Barra it-tliet voti tal-faqar, kastità u ubidjenza, kull missjonarju tal-karità jieħu ieħor dak ta' servizz gratwit lejn l-ifqar fost il-fqar. Enfasi fuq limitazzjoni tal-virtujiet tal-Madonna, speċjalment l-umiltà, is-silenzju u l-karità. I thirst għandi laċċ hemm miktub fuq il-kurċifiss tal-Każa Madre u f'kull kappella, f'kull parti tad-dinja, f'kull dar tal-kongregazzjoni ta' Madre Teresa. Din il-frażi hija t-tieni sejħa tagħha, tiġbor f'żewġ kelmiet l-ispiritwalità tagħha. Illum il-figura rqiqa ta' Madre Teresa, il-ġisem fraġli tagħha mawweġ blejja tax-xogħol u wiċċha imkemmex saru magħrufin mad-dinja kollha. Kull min intaqa' magħha anki darba ma jistax jinsija. Id-dija ta' tbissima tagħha kienet tirrifletti l-imħabba immensa tagħha. Meta qiegħed ħares lejk b'dawk l-għajnejha profondi, amorevoli, limpidi, kont tħoss li qed iħarsu lejk l-istess għajnejn ta' Alla l-imbierek. Attiva u kontemplattiva fl-istess ħin, fiha kien hemm idealiżmu u konkretezza, pragmatiżmu u utopja. Kienet tħobb tiddefinixxi lilha nifisha bħala il-lapes żgħir ta' Alla, strument żgħir u sempliċi f'idejh. Kienet taraf b'umiltà li meta l-lapes jispiċċa il-mulej jarmih u
u jafda lil ħaddieħor il-missjoni appostolika tagħha. Min jemmen fija u wkoll jagħmel l-għemejjel li qed nagħmel jien u akbar minnhom jagħmel, dan kliem Ġesu fi Ġwanni kapitlu 14 vers 12. Madre Teresa mietet f'Kalkutta fil-għexija ta' il-ġimgħa 5 ta' Settembru tas-sena 1997 fid-9:09 ta' filgħodu, kellha 87 sena. Fis-26 ta' Lulju tas-sena 1999 infetaħ il-proċess tagħha ta' beatifikazzjoni 3 snin qabel suppost, għalkemm għall-poplu Madre Teresa kienet ġiġa qaddisa. Nhar it-19 ta' Ottubru tas-sena 2003 il-Papa Qaddis Ġwanni Pawlu II iddikjara beata. Madre Teresa ta' Kalkutta kienet ġiet iddikjarata qaddisa fl-4 ta' Settembru tas-sena 2016 mill-Papa Franġisku. L-ulied spiritwali tagħha għadhom jaqdu lill-ifqar fost il-fqar fl-orfanatrofi, fil-lebrozjari, fid-djar tal-anzjani, fl-ommijiet xebbiet u fil-moribondi. B'kollox qegħdin 5,000 madwar 600 dar inferxin madwar id-dinja. Meta mmut kienet tgħid inkun nista' ngħinkom aktar. Fil-pjan terran tal-Mother House fil-Lower Circular Road ta' Kalkutta, wieħed isib il-kappella sempliċi u mneżża minn kollox fejn fit-13 ta' Settembru tas-sena 1997 wara il-funeral statali li ingħatala jinsab midfun il-ġisem ta' Madre Teresa. Barra l-istorbju li jtarrax mal-metropoli Indjana mimli faqar u miżerja. Ġewwa iżda il-ħin bħal jieqaf quddiem qabar fqir, blokka siment abjad u fuqu l-bibja personali ta' Madre Teresa u statwa tal-Madonna b'kuruna u fjuri monqa. Ħdejha lapida tal-irħam, versett bl-Ingliż mill-Vanġelu ta' San Ġwan: ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien, Ġwanni 15 vers 12. Ġesu f'Mattew jgħidilna tassew ngħidilkom, kull ma miltu ma wieħed mill-iżgħar fost danħuti għamiltuh miegħi. Kapitlu 25 vers 40. Ħafna drabi il-mulej kellimna bil-ġrajnijiet ta' mħabtu qabel ma kellimna bi kliemu. San Ġwan fit-tieni qari mill-ewwel ittra tiegħu itenni li għandna nħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla. Iżda meta tisma' stejjer dwar abbużi ta' tfal, tifrik u ġlied fil-familji wara ftit snin ta' ħajja miż-żewġa, meta tisma' nies li jiġġakbinaw lil xulxin fuq il-post tax-xogħol, meta tara stejjer ta' qaħwa mifruda għal snin sħaħ minn xulxin minħabba xi ġlieda jew nuqqas ta' qbil, dan kollu jindika li għadna lanqas bdejna nifhmu xi jrid il-mulej minna. Xi jrid jgħidilna l-mulej meta jtenni li għandna inħobbuh kif ħabbna hu. Huwa ferm importanti li fil-ħajja tagħna nagħmlu deċiżjonijiet ċari meta ngħidu li nħobbu lil xi ħadd. Tħobb ma jfissirx li tibgħat xi kartulina. Iżda jfisser li int tagħmel minn kollox għal dik il-persuna saħansitra tkun lest li titlef ħajtek. Madre Teresa ta' Kalkutta tgħidilna li tħobb ifisser li tibqa' toffri lek innifsek sakemm tbati. Iżda l-Vanġelu fals li qed tippridka d-dinja huwa Vanġelu li jedifika l-egoizmu tal-persuna umana, huwa immirat biex tikber int u tċekken lil ta' madwarek. Għalhekk anke llum is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu għadu skandlu għall-lut u bluha għall-pagani. Alla huwa mħabba. Din l-imħabba tajjenna bħala wirt, imma taf tassew x'inhi l-imħabba? Kemm qed tgħix l-imħabba vera mal-proxmu tiegħek fil-ħajja ta' kuljum? Kemm inti lest biex tkompli tħobb? Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej. Tħoss li l-mulej tassew huwa l-ħabib tiegħek?
jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi tibqgħu f'imħabbti, hekk qal il-Mulej. Kemm qed tipprova tgħix dan il-kmandament? Jekk fl-imħabba ma jkunx hemm dbatija, din mi mħabba xejn. Ħares lejn Kristu msalla. Il-messaġġ ta' Madre Teresa huwa dejjem attwali li kulħadd ifittex il-Kalkutta tiegħu li tinsab ukoll fit-toroq tal-Oċċident Sinjur fir-ritmu frenatiku tal-ibliet tagħna. Tista' ssib Kalkutta fid-dinja kollha jekk għandek għajnej biex tara. Kull fejn hemm persuni mhux maħbuba li ma jridhom ħadd, imwarbin u mimsijin minn kulħadd. Din li ġejja hija talba lil Marija ta' Santa Teresa ta' Kalkutta. Marija, għatina l-qalb tiegħek, hekk sabiħa, hekk safja, hekk immakulata, il-qalb tiegħek hekk mimlija bl-imħabba u bl-umiltà, sabiex anki aħna nistgħu nirċievu u nwasslu lil Ġesu bħalma int irċevejtu u wassaltu lill-oħrajn. Amen.